Proġett pilota minn Ottubru li ġej mal-ftuħ tas-sena skolastika ġdida li għandu jwassal biex jiġi implementat il-programm tal-użu tat-tablets fl-iskejjel hekk kif ġie mwiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet u qal li l-ewwel tablets ser jingħataw il-għalliema biex jitħarġu fuqhom u wara dawn ser jingħataw l-istudenti. Intant f'din l-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Bartolo ħabbar li se ssir konsultazzjoni pubblika bilan li tkun evalwata s-sistema tal-kulleġġi f'pajjiżna. Ara issa l-kulleġġi ilhom li twaqfu u matul is-snin mhux l darba li semmiet il-bżonn li nħarsu lejn kif ħadmu u naraw jekk għandix bżonn ta' bidliet fihom. Aħna nixtiequ li jekk se jsiru xi bidliet isiru b'konsultazzjoni. Meta mistoqsi dwar l-użu tal-binjiet tal-iskejjel li ser jispiċċaw vojta u li huma proprjetà tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, Evarist Bartolo qal li dawn ser jinbjaw il-privat bil-flus li ser jiġu użati għal manteniment ta' numru ta' skejjel madwar il-pajjiż. Kompla jgħid li fost il-miri ewlenin ta' din il-konsultazzjoni hemm dwar il-possibilità li jinbidlu l-uniformijiet kif ukoll ħidma biex il-kolleġġi jkun jilqgħu l-istess numru ta' studenti bekk jiġi evitat li jkun hemm differenzi kbar fin-numru ta' studenti minn kulleġġ għal ieħor. Kulleġġi ftit aktar minn 1000 u kulleġġi oħra aktar minn 4000. Nixtiequ li naraw jekk hux possibbli, mhux faċli, jekk hux possibbli li l-kulleġġi jiġu xi ftit jew ieħor tal-istess daqs ħalli jkollhom kważi l-istess servizz edukattiv. Il-konsultazzjoni pubblika se ssir wara li diġà saret waħda mal-għalliema u l-kapijiet tal-iskejjel u t-tama hija li din tkun lesta sal-bidu tas-sena akkademika li jmiss fil-bidu ta' Ottubru li ġej.